Il-ftehim kollettiv tal-ħaddiema tal-qorti ilu snin skadut bil-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana jistqar li ma jafx jekk dan il-ftehim hux se jkun maqbul fil-jiem li ġejjin. Ħana me referenza għal dak li qal il-Ministru meta semma il-ġudikanti, il-maġistrati, mal-fin u anka ġudikanti oħrajn li naħseb illi il-pakketti tagħhom għandhom ikunu anzi ħafna ħjar milli huma llum, imma ukoll tajjeb illi ninkludu dawk illi huma l-attrezzatura li għandhom bżonn, is-servizzi li għandhom bżonn, il-ħaddiema li għandhom bżonn, ir-riċerkaturi li għandhom bżonn, ħalli kollhom verament il-possibilità illi we render justice in a timely manner. Waqt il-programm Viova, Adrian Delija wera tħassib tiegħu dwar jekk dan il-budget u xisolvi l-problemi jew inkella jgħatti l-pannu bil-qaraħmar. Fost oħrajn semma l-problema tal-proprjetà li saret tiswa wisq. Il-gvern jista' jagħmel l-inċentivi jew jagħti l-għajnuniet biex nipprovaw naslu l-inkunu mux ħażin. Jew nistaw we revisit l-istruttura kollha ta' kif daw il-prezzijiet ma jibqgħux jisplodu. Kien għalhekk li x-Shadow Minister offra li tal-miberija biex tinstab it-triq il-qudiem. Naħseb li fundamentali li npoġġu bil-qeda fuq mejda flimkien biex naraw nistgħux nattakkaw għabbażi din il-problema tax-xiri tal-akwist illi aħna niggarantixxu li kull kopja kollha saqaf fuq rasa. Bil-Ministru jispiċċa jgħid li dawn il-problemi għandhom ikunu indirizzati fil-futur. Naqbel ma dak li qed jgħid il-kollega ġifieri waħda mill-isfidi ewlenin li jkollhom iż-żgħażagħ kif qal qabel huwa l-ikbar akkwist f'termini ta' flus li wieħed ikollu hija dik tad-dar. Illum permezz ta' dan il-budget, speċjalment għall-familji tajna sinjal qawwi, irridu fix-xhur li ġejjin inkomplu nsaħħu diversi inizjattivi oħra sabiex żgħażagħ li ma jkollhomx fi ħsiebhom illi xi darba jagħmlu familja u jixtiequ jibqgħu waħedhom irrid ikun hemm aktar inizjattiva. Intant il-Ministru Caruana tenna għal darb'oħra li jistgħu ilu snin jitlob biex il-mudell ekonomiku jibda jinbidel xi ħaġa li anka il-Partit Nazzjonalista ilu snin jgħid. Jien l-ewwel wieħed ili jissaldaw l-aħħar sentejn tlieta ngħid irridu nbidlu il-kwistjoni tal-mudell ekonomiku. Ix-Shadow Minister tal-Finanzi Adrian Delija mill-ġdid reġa' staqsa fejn qed isir daqshekk dejn u sostna li dan id-dejn għandu jmur għal iktar investiment kapitali u mhux għal nefqa rikorrenti. Bil-Ministru jwieġeb li din mhux kwistjoni li tippreokkupa lil poplu Malti u Awċi.